Ġeru ġdijt fil-dari ġib miegħu ħafna fer. Ulu il-kanin jgħinek sabiex dan il-fer jkun aktar speċjali u fit-tul. Kull kelb għandu jingħata ikel adattata d-daqsu għall-età tiegħu u dan japplika wkoll għall-meta l-kelb ikun għadu ġeru. Royal Canin Mini Junior 33 ikel speċjali għall-klib ta' bejn ix-xarejn u l-10 xhur li meta jikbru jibqgħu ta' daqs żgħir. Dan huwa ikel formula speċjali sabiex jissaħħa d-defisi naturali tal-ġeru. Fil-waqt li jassigura sistema diġestiva perfetta. Id-daqs, il-forma u l-għamla flimkien mal-aroma tal-ingredienti naturali. Royal Canin Mini Junior 33 jinnexxilhom jissodisfaw l-appetit delikat ta' dawn il-ġrewi. Taqta qalbek mill-battika ta' ol-ħmiex biex taħsel il-kelb, issa għandek soluzzjoni sempliċi. Għand pet laf tal-klin issib self-service dog wash, fejn int taħsel il-kelb tiegħek sistema simili bħal ta' self-service car wash. Il-proċess jinkludi shampoo, conditioner, anti-flea treatment u blow dry. Dan kollu jsir fi kwarta kollox. Għalhekk insa l-battika ti u l-ħmiex li taqla f'darek biex taħsel il-kelb. U ejja għand il-pet laf tal-klin, faċċata ta' roundabout ta' ħallija. Għal aktar informazzjoni ċemplu 27 418 812 jew info@petlove.com.mt. Animal Diaries, et jiġi miġjub lilkom minn Royal Canin, Pavi Supermarket, Pet Love, Bristow Potteries. Nisemmilkom nilqakom mal-programm ieħor Animal Diaries għandi studio mimli nisa hawnhekk miegħi u mistiedna illum miegħi għandna lil Miriam Qasam mill-SPCA, lil Marija Pija Kumbo mill-SPCA wkoll, ħdejja għandna lil Education Officer tad-Dogs Trust Kristina Paċ u għandna wkoll lil Amanda Majra mill-AAA. Se nitkellmu dwar diversi affarijiet, kampanja ta' Dogs Trust li se tiġi llonċjata propju dal-weekend, il-fira tal-SPCA li ta' kull sena tkun verament popolari, ta' kull sena li hemm ħafna diversi affarijiet li jiġru waqt din il-fira. Amanda Majra wkoll qiegħda magħna dwar iż-żumba li se tiġi organizzata kollha kemm ibris l-AAA. Però xtaqt l-ewwel nett niftaħ billi niġbdilkom l-attenzjoni fuq xi ħaġa partikolari li sfortunatament qed jidħlu ħafna rapporti dwar dan. Qed naqbdu u naddottaw jew nixtru xi kelb xi annimal imbagħad jew insakruhom fil-ptieħi jew nkellha fil-backyard f'xi xaft jew fuq il-bejt. Jiddispjaċini ngħidilkom li l-klieb mhux għalhekk qegħdin biex taqfluhom barra u barra mill-familja u ma ddaħluhomx ġewwa fl-appartament tagħkom jew fid-dar tagħkom, inkella ġibu xej kelb, nixtieq hawnhekk niġbdilkom l-attenzjoni għax anke bl-inbieħ tal-kelb. Sfortunatament qed jeħlu l-klieb l-inbieħ, mentri huma intom il-problema li toħolqu minħabba din il-jaħasra dal-istress li tikkawżaw fuq il-klieb stess billi taqfluhom f'xi patio, f'xi bitħa, xi ħaġa u taħsbu li hija ħajja normali għall-kelb li jkun maqful hemm. Jiena min-naħa tiegħi ngħidulkom iġibux klieb jekk għandkom dik l-idea. Mela ħaniftu l-programm. Nitkellmu naqra mal-ħabiba antika tiegħi Mirjem għax nitkellmu ħafna fuq l-annimali, fuq problemi li niltaqgħu magħhom, kif għadni kif semmejt, hija problema li żgur tiltaqgħu magħha meta jċemplu fuq l-inbieħ tal-klieb. U ma tjomx tort il-klieb iżda sidin jaħasra, però ħa nitkellmu xi ħaġa aktar pożittiva. Dwar il-fira għaddit sena diġà Marija Pija wkoll għaddit sena u waslet il-fira tal-SPCA, il-famuża fira. Fil-fatt illum il-ġurnata l-fira hija parti mill-kalendarju ta' kulħadd. Kulħadd isaqsi meta għandkom il-fira dis-sena. Aħna din nużawha bħala n-organizzawa bħala fundraising activity, għax bħalma kulħadd jaf l-ispejjeż tal-SPCA huma kbar bħala annimali, kura
u l-space l-overheads li għanna. Palissa kem għandkom klip, Mirjam? Palissa għanna fuq 125 ġaġek bil-klip fuq ta' tes kollox. Kollox. Issa b'dew daħlin il-kittens, allura l-popolazzjoni se tiżdiet ukoll. L-iskop tagħha huwa li nagħtu ġurnata ħanejtek interessanti għall-familja kollha. Xija ġurnata fejn il-familja tista' toħroġ anki mal-klip, mal-annimali tagħha, tiġi hemmhekk, huma aċċettati li jidħlu fil-palazz biex jieħdu gost, se jkollna ħafna attivitajiet, se jkun hemm lopa l-kbar, lopa żgħar, bouncing castle, se jkollna l-debi karwana dingli ħad tagħmel il-terġa' fħas-soltu tpitter. Però min interessat li jkollu l-kelb tiegħu impenġi jiġi pitrat għax ovvjament mhux se jibqa' hemmhekk kwarta dal-kelb ma jiċċaqlax. Se jkollna l-Ġorġu Pawlu dis-sena. U se jkollna ħaġa importanti ħafna, naħseb li għal kulħadd sa ċertu punt li se jkun hemm il-launching kif tiħseb tkellimna l-quddiem Kristina tal-kampanja tad-Doxras ta' Click and Treat. Għalina dina hija importanti ħafna għax aħna jkollna ħafna problemi. Jkollna nies jiċemplu ngħidu isma' ma sax insommu iżjed dal-kelb għax jew qed jinbaħ jew inkella distractive. Jew mhuwiex qiegħed iġib ruħu sew. Issa li għandna din il-ħanejtek dil-kampanja qed inħeġġu ħafna nies jiġu hemmhekk ħajkun hemm demostrazzjonijiet kontinwi u ta' spiss u ħajjieħdu idea għall-inqas jibdew minn hemmhekk u mbagħad mek ikollhom iżjed ikollhom bżonn iżjed għajnuna, iċemplu l-offiċċju, aħna għandna lil Carol li taħdem ma Kristina very close magħha, jagħmlu training flimkien tkun tista' tiġi hemmhekk anki tmur id-dar u turihom u tgħinhom kif għandhom speċi jittrejnjaw dal-kelb. Jaqtaw qalbhom. Jaqtaw qalbhom fil-bidu. Qalbhom mal-ewwel. Għax jibdew jaġlu, għax jaħsbu li kelb mill-ewwel se jitgħallem. Mara jiena din il-fira kemm il-darba ġejt u nassigurakom hija xi ħaġa l-ewwel netta tajnu l-SPCA. Etta tmur attività fejn inti taf li ċertament se tajn lill-klip ta' testa dan is-santwarju tar-rehoming center għax noħdu gost nużawha dik il-kelma. Fl-istess ħin hija huwa post għall-familja kollha flimkien mal-klip tagħkom li aħna għandna problema fej tieħu l-kelb tiegħek. Dan huwa post, din hija dan huwa post apposta li dik il-ġurnata stess inti tista' tieħu il-kelb tiegħek, il-pet tiegħek. Hemmhekk rajna lil-Joy, il-kelba ta' Kristina, Joy għandna magħna għax nina llum mistrieħa d-dar. Off, tajtila off illum. U di mistrieħa wkoll, iva vera tidher ara kemm hi kuntenta. Però nassigurakom li hija xi ħaġa għall-familja tfal u fil-fatt Marija Pija nixtieq inkellmek ukoll dwar l-attivitajiet li se jkun hemm mat-tfal ukoll, l-stands, diversi stands li jkun hemm preżenti. Bħala attivitajiet kif għadna l-familja kollha jkun hemm xi ħaġa kemm għall-kbar u kif ukoll għaż-żgħar. Fis-sens għall-kbar jkun hemm stalls hemm entitajiet privati li ħadu stalls ħajbijaw l-affarijiet tagħhom dejjem l-SPCA. Ħajkun hemm pereżempju stalls bil-ġewelry, bil-kejkijiet u kotba, ħajkun hemm anke tiklu tixorbu u tistgħu toqgħodu bil-qiegħda fix-xemx jew fil-ġnien jew ġewwa jew barra. Mbagħad ħajkun hemm tfal, ħajkun hemm il-bouncy castle, ħajkun hemm ukoll face painting u jistgħu jiġru kemm iridu ġol ġnien ukoll flimkien mal-klip għax kif dejjem ngħidu hija l-unika opportunità fis-sena li jistgħu jiġu bil-kelb tagħhom ġewwa l-palazz innaxxar. Kull ġurnata tibdew minn xejn? Flaxxa ta' filgħodu ħanibqgħu sejrin sas-sitta. Flaxxa ta' filgħodu Palazzo Parigiżjo tibqgħu sejrin sas-sitta hija ġurnata l-familja kollha naf li diġà popolari l-fira tal-SPCA għax ħaġa tal-għaġeb kemm jiġu nies imma hija. Tippermetix għax kien hemm insaqsa ħabba l-parking. Verament mhux problema għax viċin hemm fejn kien hemm trade fir qabel u hemm pjazza enormi hemmhekk jistgħu ħallu karozza hemmhekk. L-aħjar jibqgħu deħlin għall-parking għas tliet minuti mixjaw u timxi sal-palazz. Grazzi, se ndur din in-naħa u hawnhekk nieħu dan iċ-ċans biex infakarkom ukoll qed nitkellmu dwar l-attività tal-ħadd. Il-ħadd fis-sitta wkoll se ssir il-mixja, l-mixja li se ssir organizzata mill-Fleur Cilia Bouquet, mixja biex infakru lill-Star nhar is-19 ta' Mejju wkoll il-ħadd iva mill-fira tal-SPCA u mbagħad fis-sitta il-mixja tistgħu tmorru tibqgħu sejrin ukoll bil-klip tagħkom. Importanti li ġorru l-ilma magħkom, ilma importanti ħafna u iżommu l-klip tagħkom u annimali oħra dejjem fil-kenna x'diġà
qed inħossu sħana naħseb wara l-annimali tagħna. Importanti wkoll li tiltaqgħu fis-sitta faċċata tal-preluna u timxu sal-love sign dan biex infakru mixja kwieta biex infakru l-star. L-star ħadd mhu se jinsiha u ħadd mhu se jinsa dak il-każ. Kienet każ li jibqa' magħna dik l-istorja kera. Kristina Paċ, l-Education Officer tad-Dox Trust. Konna din nitkellmu aktar kmini għax ix-xogħol tiegħek kont inħobbu ħafna jien. Għamiltu bċerta mħabba għax kont kif qed tagħmel inti tmur fl-iskejjel ta' Malta u tkompli tallimhom it-tfal tagħna kif iħobbu jirrispettaw l-annimali. Proset ta' sew, Kristina, għax naf li qed tagħmel ħafna u ħafna xogħol siwi speċjalment fl-iskejjel tagħna. Jiena ngħidlek kieku ma nistax nieħu l-klipp miegħi. Kważi kważi qasu fisser daqshekk ix-xogħol, però l-fatt li qed ngħidu koll it-tfal biex adapitada jkunu owners iktar responsabbli. Għalija hija xi ħaġa bla prezz. U sabih li kollok il-klif miegħek, kull ġurnata tax-xogħol bellezza kienet. Nina kienet issa tqum eżatt l-alarm kienet tiegħi l-alarm lesta biex tidħol fil-karrozziva fejn se jrin iktar fil-liema skola llum u tiltaqa' ma' tfal tiskanda kif jaddattaw il-klieb għal ma' tfal. Però edinaw biex nitkellmu dwar il-kampanja ġdida ta' Dox Trust. Ekku, din hija t-tielet kampanja. Niftakar lil Tiffany, il-modella popolari Ingliża Maltija insomma minn British Next Top Model. Plus li kien hemm il-Hooligan ukoll fit-tieni kampanja. U li mul ġurnata għanna l-Lowen Bonici f'din il-kampanja, ux vera? Kampanja fil-kostum ta' Freddy Hot Pants. Freddy Hot Pants. Il-reklam nistenna l-nis li ħajo ġobom ħafna ġifiri, naraw il-Freddy Hot Pants jiprofa jittanta mbarra ma jirna xilu, xax il-kelp ġorru mija. Mbat fl-ħar jitrejnjaħ, mbat jimpressjona l-ditfajla ġifiri u jirna xilu jipoġi bil-edaħdeja. Lan ta' din il-kampanja. Lan ta' din il-kampanja. Kif semmit tajjeb Mirjam, sfortunatament ta' ħafna nis li l-klib tagħhom forsi għandhom problema jew oħra. U jaqtaw qalbhom minn flok jippruvaw xi ħaġa biex isolvu l-problema. U soluzzjoni teżisti. Hemm training, taħriġ speċjalment jekk il-problema hija li jiġbed biċ-ċinga, taħriġ bil-clicker li tgħallmu jimxi sew miegħek, ipoġġi bil-qiegħda xintajlu jinżel minn dut. Tejn ħafna biex anke inti ikollok kelb iktar kalm. Ekku. Għax wans li inti qed tużallu moħħu biex titrejni aħda l-kelb, ovvjament qed taħlilu naqra enerġija mentali li kieku normalment investija biex jgerrimlek xi ħaġa jew jiġbed biċ-ċinga. Eżatt. Jiena fit-tieni parti Kristina wkoll se warrab naqra l-mejda biex turina naqra kif titrejnija lil-ġoj għax hija ħaġa tal-għaġeb kemm ġoj tisma' minnek u tkun trid titgħallem aktar. L-annimali domestiċi, speċjalment il-klieb, iħobbu joġbu lil-sit tagħhom, lil-owner tagħhom. Bil-kontra tal-wild animals, għalhekk ngħid lil-wild animals iridu jibqgħu il-bogħod mill-bniedem għax dawk għandhom l-habitat naturali tagħhom. Imma l-annimali domestiċi, il-kelb, kif se naraw fit-tieni parti tal-programm, iħares lej Kristin tini ħanurik x'naf nagħmel, vera, se naraw dan hu aktar fit-tieni parti, però fuq il-mejda qabel ma ngħaddu għal ftit momenti tar-riklami, qed naraw xi affarijiet importanti li wieħed ikollu miegħu. Pereżempju għandna dan il-basket fejn inti żomm it-triq ġvera. Kemm huwa importanti li żommu fuqek meta jagħmel xi ħaġa tajba il-kelb ta' tieħ trit u tajdlu proses. Għax hekk biss jista' jitgħallem eżattament x'inti tidu jagħmel. Ekku, kif se naraw fit-tieni parti. Hawnhekk għandna ballum. Jiena naf kemm problemi tiltaqgħu magħhom, skużawni. Meta jkollkom papi mimli enerġija, dan jkollu l-ewwel tliet snin ta' ħajtu kollha enerġija u m'għandkomx toys. Kemm huwa importanti li intom jekk darba ħrixtuh jiġri, tuħ x'jiġri. Itfawlu l-ballun, jerġa' jġibu lura, hekk jitgħallem u juża ħafna mill-enerġija tiegħu. Hawnhekk hawn diversi tipi ta' treats u dawk ta' quddiem x'inhuma. Dawk jgħidulhom clickers, dawk hija forma għal Malta ma tantx smajna biha, però barra ilha teżisti għal żmien twil. Il-clicker huwa mod konsistenti kif aħna l-kelb ngħidulu bravu jekk tafas il-biċċa ta' hawnhekk. Aha. Tagħmel hostik. Ejja. Sewwa, jiss inti tafasha minn naħa l-oħra żomma. Skużani, imma.
Ah, tajjeb. Inti dejjem tagħmlu l-istess. U jekk nintroduċuh bil-mod tajjeb, il-kelb jitgħallem ħin tal-ħoss ifisser jagħmel xi ħaġa tajba. Ħa naqla xi ħaġa tajba issa. Tajjeb, tajjeb. Jiġifieri mal-ewwel ma' dak il-moment li jagħmel xi ħaġa tajba, inti tikklikkja u dak il-ħoss. Se jkun sinjal isa, jmissni xi ħaġa. Eżatt. Tajjeb, alright, mela. Importanti li nnotaw fuq il-mejda li għandna kollha rrijiet li jweġġgħu il-klieb. M'għandniex kollha rrijiet li jifgħuhom. Ekku. M'għandniex xokkijiet. Eżatt, xejn affarijiet naturali, affarijiet pożittivi ħafna. Christine, se nerġa' nkellmek u se nkellem lil Amanda wkoll u se niltaqgħu ma' Joy aktar mill-viċin, intervista magħha ħa naraw x'taf tagħmel, però pawmana se nagħmlu f'dan il-mument ta' riklami flimkien u mbagħad inkomplu l-programm tagħna Animal Diaries. Pawmana. Għandek il-kab fuq tiegħu is-sejjed u ma jobdikx. Jien bħalek kont, sakemm sirtna f'soluzzjoni faċli. Set. B'eżerċizzi sempliċi ta' click and treat, nagħlem lill-body kien ta' gost kemm għalih kif ukoll għalija. Ara body f'dawn. Set. Dog. Kelp imħarraġ, sejt kontent. Uwejja, Warden, Franka, ħieli. Jek titti Franka jmissek murtixri, ma til-pavi supermarket. Emmek tiħu dal-bonus points. Issa ma daw is-sarrafom, jow tnaqqis mil-kontija. Jow inkella f-gift vouchers li jissalfu ġoħwienet u ristoranti differenti. Issa jabdammu nixri minan til-pavi, mela. Proset. Uħat attento xem prodotti li fuqmitu punti doppi. Thank you, Warden. Uwissa bliti Franka mil-punti tal-pavi, tkun tista tħalla s-eċitazzjoni. Pavi, where everyone loves to shop. In Monsoon and Accessorize, the perfectly coordinated outfits for any occasion. Ġiru ġdijt fid-dar iġibniju ħafna fer. Ura il-kanin jajnek sabiex dan il-fer jikun aktar speċjali u fit-tul. Kull kelp għandu jinata ikel adattata d-daqsu għall-età tiegħu u dan japplika wkoll għall-meta l-kelp ikun għadu ġeru. Royal Canin Mini Junior 33 ikel speċjali għal-klib ta' bejn ix-xarejn u l-għaxar xhur li meta jikbru jibqgħu ta' daqs żgħir. Dan huwa ikel formula speċjali sabiex is-saħħa id-defisi naturali tal-ġeru filwaqt li jassigura sistema diġestiva perfetta. Id-daqs, il-forma u l-għamla flimkien mal-aroma tal-ingredjenti naturali, Royal Canin Mini Junior 33 jinnexxilhom jissodisfaw l-appetit delikat ta' dawn il-ġrewi. Kif għandek tevita illi ma għandek kelb bil-pilqas sejjer joqgħod iferrixlek il-pil madwar kollha għax ħafna nies jaħsbu li għax pilqas sejjer dak ma tix tibraxxi għax m'għandux joqgħod. Però kieku kellkom tibraxxjaw kuljum tkunu qed tevitaw illi dak l-undercoat illi jmut flok joqgħod ikun ħinti jew jinferrex madwar inti taqalgħu bil-brax. Però importanti noqogħdu attenti li nużaw brax tajba li dejdolna l-iktar brax illi n-nies jażlu jarawha komuni, però fil-każ ta' kelb ta' pilqas sejjer. Din jaħasra l xejn tkun qed tweġġgħu fil-fatt jekk taddiem fuq dejk tinduna li ma tantx tieħu gost u ma tagħmilx ix-xogħol li inti trid tagħmel ma taqlax kemm għandha taqlaq. Fil-fatt brax li hija tajba ħafna għal da x-xogħol hija din li tkun qisha laqstu u għandha dawk ishom pinchers ġo fiha illi l-kelb taddih biha jieħu pjaċir isek qed timmessaġġjah u mbagħad tintela kollha bil-bil u inti kemm tarmi. Tip ieħor ta' brax li huwa tajjeb ħafna hija dit-tip ta' shedding tool illi inti taddih u l-peel jaqa literalment tara ħjaqa. Imbagħad immorru fuq forsi dik li jidhru top of the range illi
Meta inti ħata dibdi ħajin għala l-undercoat kollu l-mejiet unbat id-detaċove batin ħadbattal il-pil. Daw it-tlieta li għadna kif semmejna, issibuhom fil-pet shops kollha huma kollha tajbin għall-tlieb tal-pil qasir. U please di nevitawha fuq il-tlieb tal-pil qasir. Jekk intom imħajrin iċċemplulna u tadunna xi kumment jew saqsuna xi ħaġa, il-linji miftuħin biex intom tkunu tistgħu titkellmu magħna. Se nitkellem ma' Amanda, Amanda Majra mill-AAA li nhar il-ġimgħa li ġej, jiġifieri waqt li jkun għaddej Animal Diaries biex niftehmu, se tagħmlu Zumba Class. Zumba Class Briss l-AAA, jiġifieri. Daw kollha li intom jew intiżi ta' zumba jew tridu tmorru lesson ta' zumba u tkunu qed tgħinu l-AAA bid-donazzjoni tagħkom, nhar il-ġimgħa se ssir din il-klassi, se jiġri eżatt Amanda. Iktar milli zumba class aħna qed nsejħu zumba party. Il-għaliex? Ħanilaqdu ħafna instructors minn madwar Malta, ġbi ħankunu about 15 instructors, kulħadd bin-nies tiegħu, ħanġibu nies li qatt magħmlu zumba wkoll. Anyone is welcome. Aħna tkunu qegħdin tagħtu 5 euro donation. Taħarqu l-kaloriji. Taħarqu l-kaloriji. Tiħdu pjaċir, sa nagħmlu literalment fitness party. One hour and a half. U kollox sa jmur Briss l-AAA. It-temp perfett. Se tsir barra jew ġewwa? Outdoor. L-ewwel darba li se jsir outdoor. Fej se ssir? Mela, se ssir Marija Assunta l-Hamrun ġewwa l-grounds tal-ħamrun. Qed naraw il-poster hawnhekk Marija Assunta l-Hamrun, il-ground. Eżattamenti, sa niftħu il-bibien fis-seba' biex ikollna nofsija registration biex ma jaħtux ħafna nies f'salt. U mbagħad nibdew fis-seba' u nofsa d-disa' kollox open air. Aħna s-soltu dejjem niġbru għall-karitajiet differenti daqqa minnha l-putin u daqqa breast cancer. Din darba ġiet f'idejja u għattilhom jiena volontiera li AAA, għattilhom din darba nixtieq niġbru għall-annimali. Proset. U ħadna d-deċiżjoni. Proset, nawguralkom nhar il-ġimgħa li ġej fis-seba' ta' filgħaxija Marija Assunta il-grounds il-Hamrun. Aqbdu morru fl-imkien mal-ħbib tagħkom nisa nafli żgur. Anka ġil, għandna instructors irġiel. Zumba party f'idejkom, f'idejkom nhar il-ġimgħa ġiex instructors irġiel u instructors kollha se jnaqdu flimkien sabiħ ammenskum. Zumba party f'idejkom Briss l-AAA. Kristina, se nitolbok hawnhekk ara warrabna naqra min-nofs biex inti tiħu over Animal Diaries flimkien ma' Joy. Hawnhekk Joy tmur il-xogħol, tattendi x-xogħol flimkien ma' Kristina u kelb ieħor li għandha Kristina u wara naqra kemm tifhem Joy, tisma' minn sida. Jiena se nħalli f'idejk ibda ara, anaraw. Ejja, here, come on. Good girl, here. Good girl. Joy, here. Ah, dari, eda ta, sit. Good girl, stay. Down. Good girl. Pero, nisba ħadna warajni. Nisba ħadna warajni. Għazda l-axħar, Joy, tan metrik vera sabiħ. Joy. Weef. Għawra li titmattar, all right, eja. Weef. Good girl. Weave. Good girl. Weave ohra. Oh, brava, brava. Good girl. Good girl. Sit. Good girl. Oh, proset. Kif innexilek? Dak, il-clicker li hol li fa' dan. Dan. Da, femni, da, metan horġu għoddim il-nis jajdu li maħdu għasaw għatir-kelp, maħidilom li. Dan kol ma' u Ariel Boccia, għandu klikker miaw, biex jina ma' diġa l-fejn uqt nġarda. U din, nistaw nalmu għab, meta t-missu niklikjaw, untu għatri. Issa jina fil-bidu nibda. Ġas namilu la jina ma' mniħira niklikjaw, unti għatri. Naqra l-kelba tal-met, kull darba li missaw nek, etnuħu trit. Mela issa nista nibda maċċijula u tiġri warajħ. Allora, nistan għalli ma timxi miħaj, nistan għalli ma taddi minn bejta għajja, nistan għalli ma ħafna. Namlu ħanġibu close-up ta' ġoja għonek. Erġa mila, erġa mila. Ara, zomma, xe stamla, missi ta' darba, trisi trit. Eżat, eżat. Ara, go target. Good girl. Go target. Good girl. Honey. Go target.
Il-ponta. Good girl. Tifhem u tisma' minn sida ara. U xej, xej ma jtellifa. Proset, good girl. Proset. Kemm huma importanti dawn l-affarijiet li inti ċar u tont ara kemm huwa kemm jidher ċar u tont li inti seat joy. Sit. Stay. Ah, xi ġmiel. Toqgħod bil-qiegħda anke ma sit. U anke m'hemmx ħassil li titfal. Eċċitament li tilbis ilha ċ-ċinga. Importanti li din hija dejjem għandha tkun kemm għall-sit u anke l-kelb għandha dejjem tinħass bħala logħba. Waqt li l-kelb minn għalih li qed jilgħab ħaj jitgħallem. Jekk aħna ħanoqgħod ngħidu miegħu għax għamel xi ħaġa ħażina. Nista' ngħid miegħu ġurnata sieħa xorta ma rejtux x'irridu jagħmel. Allura importanti daw il-metodi dejjem tajbin. Dok Stras dejjem jinsistu fuq il-metodi pożittivi. U verament proset nawguralkom għall-kampanja l-ġdida kif rajna wkoll fil-Waminiter ta' Dok Stras fejn rajna wkoll il-kampanja li se tiġi l-lonċjata wkoll għada. Ma nafx jekk għandna x-ċans nieħdu telefonata waħda jekk hu possibbli jekk nistgħu ntellgħu n-numri biex iċemplunna nixtieq nfakkar ukoll f'idejk Mirjam biex tfakkar in-nies li biex jattendu nhar il-Ħadd 19 ta' Mejju il-fira tal-SPCA niltaqgħu kollha hemm għall-ġurnata minn xin sa xin. Il-fira ħatkun il-bibja ħajnfetħu mill-10 sas-sitta ta' filgħaxija. Jiena bil-qudiem nirringrazzja għal daw kollha li se jiġu għax persważa li se jkollna rispons tajjeb ħafna. Aħna napprezzaw il-fatt li jiġu hemmhekk mhux biss imħabba ovvjament jgħinuna finanzjarjament, imma għalina il-fatt li ġew huwa diġà support biżejjed qed juru interess fl-SPCA. Xi jsir fl-SPCA u għaxix qed naħdmu aħna bħall-SPCA. Se jkollna l-klib tagħna hemmhekk ukoll dawk li huma l-homing, dis-sena minna kampanja qegħdin nippruvaw kemm jista' jkun iħomjaw klieb older dogs, mhux puppies biss, għax aħna nemnu li l-mentalità hija li iktar ma jkollok kelb kbir iktar japprezza dak li qed tagħmel miegħu u se jkollok inqas ħesel, inqas inkwiet u inqas ħanejta iktar ħajtgħallem malajr. U se jkollna wkoll l-stars tagħna li kienu ilhom magħna ħafna u issa ġew ħom jagħti. Il-ġimgħa l-oħra kellna l-Kiki, kienet ilha 9 snin l-SPCA, sabet ħom, se tkun hemm ukoll, ġifieri daw juru se nistiednu wkoll dawk li ħadu klieb li kien over 5 years. U ħajatu l-opinjoni tagħhom, ħajatu l-feedback li kemm sabuha tajjeb li iħom jaw kelb kbir, biex blida ma jattax qalbu fuq qalb. Grazzi Mirjam, grazzi Maria Pija Kumbo, grazzi Kristin, fl-axħar il-tqajna u ħad gost nara naqra x-xogħol tiegħek. Awguri din il-kampanja li żgur se tinżel tajjeb mal-Maltin u Awċin u hija bżonn juża ħafna f'pajjiżna biex nitalmu aktar mill-klib tagħna nitalmu kif neħdu ħsiebhom u nagħlmuhom biex ikunu aħna rridu nkunu responsabbli ma nagħlmuhom biex ikunu iktar kalmi u bekk niġu aċċettati aktar fis-soċjetà. Amanda, nhar il-24 ta' Mejju aħna niltaqgħu Maria Assunta l-Grounds u Ġvera fis-seba' ta' filgħaxija. Nistieden kollha dawk in-nies kollha li huma interessati li jgħinu l-AAA permezz ta' siegħu nofs Zumba Party jiġu jiltaqgħu magħna l-Grounds tal-Maria Assunta il-Hamrun fejn inkunu qed ngħinu l daw is-santwarji. Grazzi lilkom tal-attenzjoni, grazzi l-Bristow Potteries tal-pots bħala souvenir ta' Animal Diaries li nagħti lil mistednin tiegħi. Grazzi lilkom Maltin u Awċin ta' kemm tibatuli emails u korrespondenza. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Ciao. Animal Diaries jixtieq jirringrazzja lil Mario at Papilla Salon għax-xar ta' Moira, Siobhan Camilleri għal makeup ta' Moira u Anita, Design and Nails Malta by Kim, Eva Garden, Dermalogica, Orienta, Royal Canin, Pavi Supermarket, Pet Love, Bristow Potteries. أن
Enjoy a pre-dinner drink or cocktail in the modern and relaxed ambiance of the Port Tomaso Casino, Brasserie and Lounge, or indulge in a delicious dinner in the romantic setting of the restaurant, where a tantalizing menu is served using the chef's finest ingredients. Enjoy the night out and care for a snack? It's all happening at the Port Tomaso Casino, Brasserie and Lounge.